Iktar minn 60 bitċa ta' arti kalla titneħħa b'mod temporanju mill muża -muse, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti Kontemporanja li jinsab fil-Berġa tal-Italja fil-Belt Valletta. Danek ekki fil-post nħakem in minn infestazzjoni ta' moffa li tista' tagħmel ħsara kbira fuq dawn il-biċċiet tal-arti li wħud minnhom jiswew ħafna flus. Is-sitwazzjoni kienet deskritta minn nies ribdan il-post bħala waħda serja ħafna. Muza kien inaugurat bħafna pompa f'Diċembru li għadda bil-Prim Ministru Joseph Muscat jattendi għat ċeremonija tal-ftuħ u l-Istazzjon Nazzjonali li segwiħ pass pass f'xandira diretta waqt li dar ma dan il-mużew. Esperti tal-arti li tkellmu ma' Times of Malta dikjaraw il l-fatt li tant biċċiet tal-arti kellhom jitneħħew mill-post turi li minn suppost induna b'dan dan ferm biex irrealizza b'dak li qed bil-konsegwenza li l-problema laħqet infirxet. Aktar minn hekk dikjaraw li din is-sitwazzjoni turi nuqqasijiet serji fl-immaniġġar tal-mużew tant li issa wa maħsub l-problema saħal sitra ittol tolqot tliet kwarti tal-binja. Dan il-mużew tqis mill-gvern bħala l-proġett ewlieni u eżempju tal-legat tat-titlu tal-Belt Kulturali Ewropea mod il belt Valletta, il-Valletta 2018. Normalment il-problema tal-moffa f'postijiet simili Ja' kawza ta' temperaturi olja nuqan no ta' ċirkolazzjoni tal-arja u daw l-ħażin li huma kollha fatturi li waslu għal firxa tal-moffa. Dan huwa meqjus bħala riskju kbir anke għal biċċiet tal-arti. It-Times of Malta bata ukoll mistoqsijiet l ministru tal-Ġustizzja Owen Bonici, fejn staqsijiet min kien responsabbli li jinduna b'dak li kien qed iseħħ. Madankollu dawn il-mistoqsijiet baqgħu mhux imwieġba. Nistess għal mistoqsijiet mibawta l, l heritage Malta Dwar din is-sitwazzjoni tkellmet biss l-Amministrazzjoni tal muza li b'messaġġ fuq Facebook ikkonfermat li numru ta' biċċiet ta' arti tmexxew minn dan il-post. fid dalta ta' dan l-Amministrazzjoni kienet sforza ta' wkoll baxx il-prezzijiet ta' dħul tal-entrata b-konsekwenza li se tara nuqqas ta' dħul. Din bis biss l-aktar kwistjoni riċenti relatata ma' dan il-mużew li kien inawgurat aktar minn 11 xahar tard u bispiża ferm ikbar minn dik li kienet ippjanata oriġinarjament.